Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. Illum qegħdin niċċelebraw it-tifkira ta' Sant Wistin, Isqof u Duttur tal-Knisja. Nofru din il-qudiesa għal ruħ Alice u John Aquilina. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u billi ħallejt dil-mirjieti, ħtija tiegħi, l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, nitolbu. Ġeddet fil-Knisja tiegħek mulej l-Ispirtu li bih imlejt lill-Isqof Sant Wistin u fawwar bih lilna wkoll biex inħossu l-għaċq għalik biss, għajn tal-erv veru, u nfittxu lilek biss missier li mħabba qaddisa, bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jisaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostlu lit-Tesalonkin. Ħuti, fuq l-imħabba tal-aħwa m'għandniex għalfejn niktbulkom. Intom stess tallimtu mingħand Alla kif għandkom tħobbu il-xulxin. U dan intom qegħdin tagħmluh mal-aħwa kollha li jinsabu fil-Maċedonja kollha. Inħeġġukom ħuti li tagħmlu iktar minn hekk. Fittxu li tgħixu fil-kwiet. Kulħadd jagħmel li għandu jagħmel u taħdmu b'idejkom kif ġa għednielkom. Il-kelma tal-mulej irroddu ħajr il-Alla Salm responsorjali. Il-mulej jagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja. Il-mulej jagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja. Għannu l-mulej għanja ġdida, għax għamil ħwejjex tal-aġeb, ġibitlu ir-rebħa il-lemenija tiegħu u d-dreħ imqaddes tiegħu. Il-mulej jagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja. Ħajriet il-baħar u kull ma fih, id-dinja u kull ma jammar fija. Ħajċabxmu ix-xmajjar idejhom u l-muntanji fl-imkien jgħajtu bil-ferħ. Il-mulej jagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja. Quddiem il-mulej għax ġej biex jagħmel ħaq mill-art u jagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja u mill-popli bis-sewwa. Il-mulej jagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja. Alleluja, alleluja, alleluja. Natikom kmandament ġdid jgħid il-mulej bħalma ħabbejtkom jien hekk ukoll ħobbu intom lil xulxin. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal din il-parabola lid-dixxipli tiegħu. Għax dan bħal wieħed li kien se jsifer u sejjaħ lill-qaddejja tiegħu u ħallilhom ġidu f'idejhom. Lil wieħed ta' 5 talenti, lill-ieħor 2 u lill-ieħor 1, kull wieħed skont il-ħila tiegħu u siefer. Dak li kien ħa 5 talenti mar minnu fih iħaddimhom u qala 5 oħra. Hekk ukoll dak li kien ħa 2 qala 2 oħra. Iżda dak li ħa wieħed mar ħaffer fl-art
u ħeba flusu flussidu. Wara ħafna sid dawk il-qaddejja reġa' lura u bat jagħmel il-kontijiet magħhom. Resaq qudiemu dak li kien ħa 5 talenti u ġiblu 5 talenti oħra u qallu: Sinjur, 5 talenti ħallejt li fidejja, hawn ara, lajt 5 oħra. Qallu s-Sinjur: sewwa għaddej tajjeb u fidil, int kont fidil fil-ftit u jiena se nafdak fuq ħafna, idħol fil-għena ta' sidek. Resaq ukoll dak li kien ħa 2 talenti u qallu: Sinjur, 2 talenti ħallejt li fidejja, hawn ara, lajt 2 oħra. Qallu s-Sinjur: sewwa għaddej tajjeb u fidil, int kont fidil fil-ftit u jien se nafdak fuq ħafna, idħol fil-għena ta' sidek. Iżda resaq ukoll dak li kien ħa talent wieħed u qallu: Sinjur, lilek nafek bħala raġel aħrax, taħsad fejn ma żrajtx u tiġbor fejn ma xerritx, bżajt, u mort ħbejt it-talent tiegħek fl-art. Hawn nara, għandek dak li hu tiegħek. Qabes is-Sinjur u qallu: għaddej ħażin u għażin, kont taf li jiena naħsad fejn ma żrajtx u niġbor fejn ma xerritx. Mela kien imissek mort qed flusi il-bank biex meta niġi kont immur niġbor li max. Ħudulu mela it-talent u għatuh lil dak li għandu 10 talenti, għax kull min għandu jingħatalu u ikollu iżjed ukoll, iżda min ma għandux jitteħidlu saħansitra dak li għandu. U lil dan il-qaddej bla fejda itfewħ il-barra fid-dlam, hemmhekk ikun hemm il-biki u t-teżżiż ta' snien. Il-kelma tal-mulej bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu. Il-fatt li mill-Kreatur irċivejna il-ħajja ifisser diġà li fina Alla għandu fiduċja kbira. Lienna diġà tagħna talent kbir. Diġà jixtieq u qiegħed ħares lejna u ra li mhux biss kien kollox sew imma sewwa ħafna. Però ma kienx biżżejjed. Tagħna talent ieħor u ikbar ħafna minn hekk, illi bih jekk ninvestu tajjeb fih fil-ħajja tagħna nkunu ilħaqna il-qofol tagħha. Tagħna l-ikbar ħaġa li se tajtina. Tagħna il-frott tal-imħabba tiegħu stess. Tagħna lill-Ibnu Ġesu. Dan huwa l-ikbar talent li kull bniedem li huwa diġà xbija t'Alla huwa mistieden li jilqa' biex minn dik ix-xbija insiru issa ulied f'Ibnu stess. U kif ninvestu bħal dawn il-qaddejja għaqlin biex aħna nikbru f'din l-imħabba fl-iben? Biżżejjed illi nirċievi is-sakramenti anki ta' kuljum daqs li kieku minix qed nirċivihom jien, għax nistgħu naqgħu hekk niġu trikjati, hekk aħna nittrikjaw lilna nfusna u nibdew naħsbu li ħanagħmel xi ħaġa u kważi b'maġija u kważi m'għandix naqsam ma' din l-azzjoni, ma jiena ipperformajta, għamilta. Ħanieħu xi ħaġa lura u daqshekk, imbagħad nista' ngħix ħajti. Mela tajt lil Alla dak li hu t'Alla, imbagħad il-bqija żammejtu jien. Ma l-iben ta' Alla l-affarijiet mhumiex hekk. Jiena ninvesti fl-imħabba li tani Alla l-Missier f'dak kollu li naħseb.
f'dak kollu li ngħid, f'dak kollu li nixtieq. Aktar ma qalbna titwessa għall-imħabba li hija liben stess, aktar aħna insiru uliet fih, aktar aħna insiru xbija tiegħu. U mhux biss Alla iħares lejna u jara li kien kollox sew u sewwa ħafna, imma jħares lejna u jara xbija ta' ibnu fina. U ma dak li tenna l-ibnu stess jgħid dan u ibni l-Aziz, dini binti l-Aziza, u fih sibt il-għaxqa tiegħi, u fija sibt il-għaxqa tiegħi. Dan huwa l-ikbar don li rċivejna, dan huwa propju dak li ħanirċievu fl-Ewkaristija, imma rridu nħalluh idawlilna il-ħajja tagħna kollha. Kull ambitu ta' ħajjitna, kull ambitu ta' qalbna, anki dak l-iktar parti forsi mudlama u li ma nħallix arja tidħol hemmhekk f'qalbi, anki hemmhekk jappartieni lil Alla. Mela hija hekk b'dan il-ħsieb nersqu lejn din il-mejda tal-Ewkaristija biex fl-iben insiru dejjem aktar uliet, biex fl-imħabba ta' Alla insiru aktar imħabba għall-oħrajn. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Ejja risqu t-talbit tagħna quddiem missierna li jinsab fis-smewwiet. Missier ħanin, għatina l-grazzja li kull mument ta' ħajjitna ngħixu ħall-imħabba tiegħek u ma nħallu qatt okkażjoni ta' karità, okkażjoni ta' mħabba ta' ħarbilna milli aħna nkunu sinjal ta' dak li jint għalina u għall-oħrajn nitolbu. Nitolbuk mulej għaż-żgħażagħ kollha ta' pajjiżna biex huma jkomplu jiskopru t-talenti li inti tajthom u jħadmuhom għal ġid komuni nitolbu. Nitolbuk mulej għal pellegrini kollha li jiġu f'dan is-santwarju, għal morda u għal dawk li jieħdu ħsiebhom u għal tant persuni li jistaqsuna jgħidulna biex nitolbu għalihom. Kun int mulej l-għajnuna u l-faraġġ tagħhom nitolbu. Dan nitolbu hulek bi Kristu Sidna. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Aħna u niċċelebraw it-tifkira tas-salvazzjoni tagħna, nitolbuk tħenna għalina mulej biex dan is-sakrament ta' tjieba tiegħek ikun għalina sinjal tal-għaqda u tar-rabta fl-imħabba bi Kristu Sidna.
il-mulej ma'kom. Nerfew qlubna l-fuq. Niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-ferħ il-Knisja tiegħek fit-tifkira ta' Sant Wistin, inti tqawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaħa fil-erf tat-tagħlim li hu xandar u tilqa' it-talb li jagħmillek għal ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla għeqda: Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwieħu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħal ħobs radd il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħa il-kalċi, reġa' radd il-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċakontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franċisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Alice u Ġon Aquilina li joġbuk issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-ma'mudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxu xtawa għal ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza, Omm Alla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostlu u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek.
bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier jingħata lilek kull ġieħ flimkien mal-Ispiritu Santu. Kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna, inti f'ismek tiġi saltinati. Nifsalak fl-ard. Ħobżna ta' kull jum għati. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom islim tiegħi. La tħarrix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li inti trid fija, int li tgħix fuq is-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidina Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla neħidnu bit tad-dinja. Mulej Ġesu Kristu nitolbuk li din tqarbina bil-ġisem mid-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda ħnina tiegħek tkun għalija ħarsin u fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li neħidnu bit tad-dinja, ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Kristu, ma jaraf xem ġewa kull
għamel mullej li nilqew b'qalb safja li kollu x-xorb li ħadna biex dan id-don li inti tajtna jkun jiswinna l-ħajja ta' dejjem. Nitolbuk mulej biex tqaddisna bis-sem li ħadna fil-mejda ta' Kristu biex aħna il-membri tiegħu ninbidlu f'dak li rċivejna ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom u jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu morru fil-paċi ta' Kristu.